Bejn Ottubru u Diċembru li ġej, il-Partit Laburista se jkun qed ifakkar il-100 mit-twaqqif tiegħu permezz ta' bosta inizjattivi. Dwar dan One News kellem mal-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista George Azzoppardi li qal kif minkejja li din is-sena minħabba li l-mxija ma jistax ikun hemm attivitajiet, xorta se jsiru inizjattivi biex ifakru dan iċ-ċentenarju. Kienet sena differenti, kienet sena li xtaqna iċċelebrajna l-100 sena b'mod differenti. Ċirkostanzi preżenti ma tawniex ċans, però xorta ħsibna biex ħloqna numru ta' inizjattivi fejn il-partitarji tagħna kif xieraq ikollhom it-tifkiriet tagħhom ta' din is-sena ferm speċjali fid-djar tagħhom. Fost dawn l-inizjattivi se jkun hemm id-dokumentarju mit-sena Partit Laburista li se jxandar fuq l-Istazzjon 1. Apparti minn hekk se jkun qed joħroġ it-tieni volum tal-ktieb l-istorja tal-Partit Laburista miktub minn Franz Gallia. Il-Partit Laburista se jkun qed joħroġ ukoll set ta' bolol personalizzati u timbru kommemorattiv flimkien ma' addizzjoni limitata ta' medalja tal-fidda. Barra minn hekk se jkunu mħawla mit-siġra madwar il-lokalitajiet f'Malta u Fawdex. Bit-tmiem ta' dawn l-attivitajiet ikun f'Diċembru li ġej permezz tal-attività annwali tal-Maratona Xbir ta' Fondi. Il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista għamel appell sabiex il-pubbliku ġenerali isegwi dawn l-inizjattivi. Hija importanti ħafna. Ġraja ta' 100 sena kull min jara l-istorja tal-Partit Laburista jaf kemm għandna diversi ġrajiet ta' min niftaħru bihom. Id-dokumentarju tal-partit li ħajkun qiegħed jintwera fuq One TV fil-ġranet li ġejjin ħajkun qed juru xi storja memorabbli għandu l-Partit Laburista. Għalhekk inħeġġeġ li dak kollha li qegħdin jismawna kemm jsegwu d-dokumentarju ħajkun qed jixxandar fuq u kif ukoll anke jaraw u jsegwu diversi inizjattivi li ħajkonna fil-ġranet li ġejjin bejn issa u l-aħħar tas-sena.